Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nirringrazzjak kif tal-qalt l-istedina ġmin. Thank you. Bonġu. Xi tgħidilna hekk dwarek? Jien naf xi din il-gwariment, taf kemm ma affarijiet tista' tgħid fuqi. Jien x'nista' ngħid fuqi. X'tista' tgħid inti, x'tista' tgħidilna fuqha? Jien naħseb l-iktar ħaġa li tirreżonejtja miegħi mingħajr ma noqgħod nagħmel xi bastejjer u nenfasizza fuq affarijiet li għandi inbuilt li dejjem nixri wara dak is-sense of wonder li jiġri f'ħajti u għandi x'għandi l-ħin kollu nikkwestjonja da x'inhu għax ġiegħdaw u imma open-ended question. I'm not looking for the answer. Għalija the question is the answer. Interessanti. Taf kif? Allura you're constantly allura jiġi nemnu sa ċertu punt imma deep down ma jinżilx. Allura dejjem suġġett għal eħwi waret. Iżżomm kollox fuq il-mejda, kollox possibbli. Taf kif? U nintegra li għandi bżonn nintegra. U naħseb li dik kienet xi ħaġa li mhix tallimta ġejt biha. Illum il-ġurnata ovvjament narafa wara kważi 50 sena, naf kif? U ħadet li ħafna ntoppi biex naf kif? Allora niprofa nkun ħafna aware, mhux niprofa, nkun aware ta' taħħad il-biċċa ta' xogħol, kif taħdem is-sistema tiegħi. Jien fl-aħħar mill-aħħar nara l-aħħar darba kont qed nara wieħed mill-podcast tiegħek u bdejt tgħid fuq il-teori tas-simulation u s-server u server u hekk. Jien hekk narhom l-affarijiet, systems. Sofferenza? Għaxiex? Sofferenza, l-iktar feeling li ħoss il-bniedem. Fanni li għetejna, daw 15 rġajt batna għal-ġinkis. U il-55, jien għand il-55, waħda minn tijaj. To transcend the need to know that I exist. And we use suffering as a mechanism to affirm that we exist. Allora we keep perpetuating dal-ħara kollu. Tlajja u nżulu. Nżulu, kif? Imma fil-verità ma nix bżon. Itik naqra token hekk tajjeb hekk, tinfera tajjeb għaddej. Għax fil-verità. U bat bum, tiżbita. Xin tidħol fija ta' suffering. Anka meta għandek xi ħaġa li toġbok jew tħobba. Xorta misħut, ħanuża kelma misħut, bil-question li tista' titlifa. Dik. That's fucking suffering. Dik suffering ukoll, eżatt. No, għalija that's the origin of suffering. L-imħabba. Jo, li m'għandekx kważi aħjar milli dak li għandek, għax meta dak li għandek imbagħad qed miegħu u tibża li titilfu. Jew li ħajinbidel. Li by nature it's a fundamental law. Everything changes. Ġifieri bil-fors ħassofri. Għax inti qed tipprova tagħmel dak li d-natura irrid jinbidel u ħajjinbidel. Nafif, inti ġo moħħok qed penġih bħala xi ħaġa fissa. Fissa, eżatt. Allura ħassofri m'għandu. It's like dem xed ngħidha jiena jekk tistudja l-Buddiżmu jew tmistaq xejn jew mhux għalfejn tistudjahom dawn l-affarijiet taf kif. Jew laqqas hemm għalfejn tmur lejn dak l-affarijiet xejn. Ħares ħarsa lej il-ġimgħa l-oħra u l-ġimgħatejn ilu.
kemm inbidlu affarijiet f'ħajtek li ħadd diżappunt u għamil xi 3 ijiem tissilet ma' moħħok għax inbidlu. Taf kif tlift 3 ijiem minn ħajtek. Taf kif għax inbidel, għax telqetek il-mara, jew tlift il-ġob, jew nħarqitlek il-karozza, jew whatever, man, taf kif, jew crashat il-Bitcoin, għalna fil-kassija dik l-aħħar waħda li kelli tipo. Taf kif. It's going to change, man, no? Like... Jena, per eżempju, flus ma jkunux sofferenza li, ma jkun jek, per eżempju, naf kisil l-moba, jew ġra ħaj, dawk mumiex sofferenza, asna ti kas, men. Letteralment, joħbat rasi, tajt kas, men. Ġiġiri, ma, bat tkun affarijiet żgħar li tkun ettex tal-jom, men. Li jew weġġawk, jew għax jgħalalhom xi ħaġa, dawk l-affarijiet żgħar ħafna. Jew nkun npinġi u naħxi f'sorma nibda nidej dawk is-sofferenzi li jkolli. Fiex f'sorma tħobb tagħti minn wara. Di espressjoni Maltija li fuq affaxxinani, mhux ħxejda li ħxejda f'sorma. Għandna xi tip ta' fetix mal-lejni saħ. Le, letteralment xejta f'sorma x'mort biex naqbad it-tazza ma kalkolajt u pluff. Għaffixt kollox dak il-ħin dik is-sofferenza li jolli. Pejja ma natikax xejn minn kollox plain sailing. Tajjeb. U tal-lem ta' dejma tul iż-żmien xit. Kaxxa sofferenza l-bniedem. Yes. U għam laqqas ngħid għal-kelma unfortunate li madni. Il-fattu li u nara fija nifsi. Għandi attachment ma' sofferenza. Kem jien bħalma ngħidlek, bħalma tlek l-ewwel, ngħix ġol mistoqsija. Kemm nista', naf kif? Għax ġieli ngħajjaq. Kemm il-ġimgħa l-oħra pereżempju jew illum, ngħidu illum issa, minn issa u nixbed minn x'inqomt. Naf kif? Kemm weħed ġo moħħi ma' affarijiet li fl-aħħar mill-aħħar irrelevanti u ma konċiet preżenti ma x'inhu jiġri fir-realtà. Tibda taħseb fuq l-oġġett tew din man, no, tipo kemm tkun iktar problematika tibda taħseb fuq ġiex affarijiet f'daqqa. Dik li nibda nidejja, no? Għax mbagħad jiġu kollha. Se tfixkel. Imma il-maġġoranza ta' nies għejxu post. Il-maġġoranza ta' nies għejxu. U jekk tkun qed tgħix kont qed ngħidlek l-ewwel, jekk tkun qed tgħix fuq dak iċ-channel, impossibbli xi ħadd ieħor jgħidlek b'channel ieħor u jaħbad miegħek x'imkien għax inti dik ir-realtà tiegħek, dak l-spektrum li tista' tara, naf kif? Jekk inti color blind, ma tistax tara l-kuluri l-oħrajn. Ġifieri xi ħaġa trid tinbidel. Minn color blind tiġi jinfetaħ l-spektrum ieħor. Ġifieri għalhekk jien hekk nispjegahom l-affarijiet miegħi nifsi, naf kif? As systems, frequencies, vibrations u affarijiet hekk. Inti sound healer inti. U jien naħdem bis-sound imma barra jgħidu sound healer. Jien ma neħħi li ħadd. Sara ħrasek, ġifieri 100%. X'tagħmel eżatt imma? L-aħjar kif nispjegha meta tkun rieqed. Sawa, ġismek intalaq. Il-bank account ma jeżistix. Il-BMW tista' tinħaraq għax naf kif? Ommi missieri joħdok il-fantazija, l-achievements kollha, int minn int kollox ispiċċa. Ja, dawk jifqu. Jett xorta hemm il-ħajja d-dejja ġo fik. Tantu hekk li jekk trid tqum tbul taqbad u tqum tbul mingħajr m'hemm proċess ta' xejn. M'hemmx processing. Just you find yourself in the bathroom u tagħmel li għandek tagħmel. B'daw is-sounds tiġi hemm imma aware, imma konxju. Għax meta tkun qiegħed m'intix konxju. Allura mbagħad f'dak l-ispazju jekk hemm emozjonijiet li ilhom waħlin x'imkien ġo ġismek. Taf kif u qed jagħmlulek ħsara demonjata. Għax fl-aħħar mill-aħħar energy needs to move. Jekk meta hemm blockage ta' enerġija, ovvjament
hemm id-disease. Disease. Naf kif? Easy. U permess ta' sound daw l-affarijiet jimxu. Bil-vibration. Bil-vibration. Interessanti. Ġifieri l-ewwel mbagħad tidħol fl-entitajiet u fl-ispirti u daw l-affarijiet ukoll, taf kif, ġifieri hemm dik il-naħa. Ma tantx inħobb noqgħod nenfasizza fuq dik għax in-nies sibt mal-esperjenza indunajt li n-nies ma li semmilhom daw l-affarijiet dik jaħlu ma dik. U fil-verità dik mhijiex il-healing, dik mhijiex dik parti mill-lodda. Il-prinċipju li tiġi ġo spazju fejn inti żulm iż-żob ta' nofs. Assja. Get the fuck out of your own way and things will flow. U minn fej ġibdajk kien l-origin? Għax kien il-healing tiegħu. Assja. Jewar għamilt 22 sena hook tal-alla, severe addiction, heroin, coke, kollox, basta netlaq minn hawn, ma rridx inkun jgħu. Xi ħaġa ġofija. Naħa l-oħra ħjar. In-naħa l-oħra reali iktar minn di babs. Distorbju. Konna rada għizmin. Storbju. Illum biex nara storbju. Imma anyway, biex ma nagħmilx. Mbagħad kien hemm mument fejn kont qed nittaqab ma' tifel tiegħi babs. Assja. Ġifieri, daqshekk kont jgħid ħażin. U ftit qabel kont diġà għamil 6 xhur clean u 6 xhur clean fejn biddilt id-diski, il-ħbieb, il-postijiet, kollox. Naf kif ħabat mal-esoterik, naf kif xina qabel kont dark għal-alla. Naf kif. Rajt id-dawl biex niftehmu. Mbagħad rġajt ir-relapsjajt u kien hemm mument fejn konna jiena tfajla tiegħi u t-tifel għedin nieħdu. U jisu xi ħadd daħħal idejh eżatt minn hawn illum naf li hawnhekk għandna tlet portals. Daħħal idejh u ħariġni. U qed nara kollox x'inhu jiġri. Bħal out of body experience. Out of body experience. U kienet overwhelming. Ġifieri di kienet sekonda, ma dik is-sekonda għalija kienet eternità. Għax hemmhekk m'hemmx ħin, there's no time and space in there, it is what it is. Bekken, daqshekk droppjajt kollox, ċempilt l-oazi u għatlu rrid nerġa' nidħol men. U kien divine timing għax dak kien żmien fejn kienu vera busy, detox centers u specialment l-oazi, u kollha kellhom sodda available għall-għada. U l-għada dħalt u daqshekk. Ġifieri, u kont naf minn dakinhar li mhix ħanerġa' mesa. Interessanti, Assja. Ġifieri anke ġew il-programm kien jgħidulna qatt tgħid li m'intix ħanerġa' tieħu, kont ngħidlu bobs li mhux jien qed ngħidha, Kristu. Għalija Kristu ħareġni minn ġo taf kif? Ġifieri inti temmen fil-fidi ta' Kristu. Tipo. Għalija laqqasija fidi huwa fatt. Huwa fatt. Għax kelli l-esperjenza, ovvjament, taf kif? Mhux biblikalment. Għax iktar. Għax hemm differenza. Jien għalija fidi fil-Bibja mhix fidi. Ħadd ma jaf minn kitbu. Fil-verità. Xorta nemmen li Alla server l-infinit, whatever x'taħdem għalik. By design. By design, it speaks to us through constantly. Constantly. Jekk għalek il-sound healing, jekk twaqqaf l-istorbju li għaddejġa moħħok. Sawa? U l-identifikazzjonijiet li għanna ma dak l-ossja storbju. Tinduna li l-ħin kollu, hemm communication system għaddejja. Bħal meta inti bdejt li għaw barra rajt dak il-UFO u waqaf kollox u kull ma bdejt isma' Tisfira. Dik it-tisfira. Il-pitch. Naf kif? Issa dik għaddejja l-ħin kollu minn ġo ċelloli minn ġo kollox. Minn ġo kollox. Ma jem, eżempju, ma nismaħħix Cliff, per eżempju, bħal metlek jek nkun ġo kamra magħluqa. Jien bħalissa dik ma nismaħħix. L-ħin kollu. Issa l-aħħar ċempel li xjenzat wara li għamilna l-life. Għalli bħal meta tkun jiet taħt atmospheric pressure.
Fil-fatt, per eżempju, jien li ġrili, għamet ħabta provaw u tħalt fija u fittixt u noqgħod nidħol hemm ġew u nara x'inhu jiġri. Jgħidu li hija tinnitus. Naf kif? Imma per eżempju, jekk nkun qed nitkellem ma' xi ħadd u l-vibration tiegħu tkun negattiva jew fluctuation ta' vibrations. Naf kif? Waħda tmur niċċaqlaq terġa' tiġi iġġennek, ġifieri jekk kien hemm sound healer Gong Master Scotland tallaq imħabba fiha l-biċċa tax-xogħol. Ma felaħiex iktar. Ġifieri jibda is-sound. It-tisfira. Għax immaġina jien qed nitkellem miegħek bħalissa, ġifieri il-bass tiegħi huwa Mbagħad jinbidel. Fim? Ġifieri ġieli anke għandbati biex jien kun irid nara xuftejk biex inkun naf x'tej li eżatt. Illa. Jekk ikollok jekk il-frekwenza tal-tons tiegħek jaħbtu magħha ma jidħlux. Constant pain. Fil-verità. For me it's a constant pleasure, man. Yes. It's it's the only thing that doesn't change for me, man. It's always there. Interessanti. Astja. Anki Mirko jismaħħa. Anki Mirko jismaħħa. You know? Mux imma mandiċ għandi imma. Mem, le, ma kullħat għandu il-frekwenza tiegħu, dik il-frekwenza, dik għalija l-frekwenza tiegħi ma di minn hemm nikkomunika. Naf kif? Biex taħseb li jiġu jagħmlu dawwa? Daw l-entitajiet u l-UFOs u hekk taħseb jiġu jagħmlu. X'jiġu jagħmlu hawn? Da ma nifhimiex jien. Jiġu, x'jiġifieri jiġu? Għax meta tgħid jiġi, ġifieri dak kien x'imkien u ġi. Le? Jew għalmenu. Għax ixedenaw. Għax ixedenaw. Aħna x'ixedenaw. Aħna għandna laqqas bala fimna, aħna x'qegħdin nagħmlu hawn, irridu nifhmu x'qed jagħmlu l-ieħor. Qed tarhom id-distortions u mbagħad irridu nippretendu. Bħala bdejna hemm barra. L-ewwel nies we're highly identified with our intellect. Aħna glorifikajna l-intellett. L-intellett huwa calculator. Biss. Ma jaf jagħmel xejn iktar. Inti l-intellett kif tużaħ? L-intellett mhux intelligenza, di xi ħaġa, I'm into AI. Naf kif? Intellect is not intelligence. Intelligence is fresh. Every fucking second. M'hemmx knowing, it's unknown. Ma tistax tgħid kif ħadd toħroġ u fejn ħadd taħbad u fejn isejra. L-intellett irid ikun jaf fejn hu sejjer minn fejn hu ġej, da xi jfisser u da. Li huwa sabiħ. Imma ma tistax nara minni da ġifieri mhux qed nipponta subajja li ħadd. Naf kif? Jiena ħadta my personal journey, il-purpose ta' ħajti, li ninqala minn dan. Unkun nista' ngħix, naqqax nara differenza x'in inkun qiegħed nidentifika bħala Kevin u Kevin għandu intellekt u jaf fejn hu sejjer u x'inhu jiġri u taf kif? Problemi biss nara. Inweġġa. X'in ninqala minn hemm u niġi u naħdem minna u mill-istonku, naf kif? U bniedem mux nidġaġġjaħ minna u fuq imma nħossu. Illa, men, l-isbaħ esperienza ta' ħajti jek jenu. Spiċċajt l-Ekwador. Jien ma rridx immur l-Ekwador, jien l-Indja kont sejjer. Spiċċajt l-Ekwador. Għax spiċċajt l-Ekwador. Ma xamans u spiċċajt naħdem magħhom u ntella n-nies. Illa, men. Li kiku bqajt mal-intellett, għax jina rrit immur ġo tempju u rrit insib l-enlightenment u dal-ħafna katastrofis. Għaf kif? Kanandrums tal-moħħa, l-existential crisis. Għaf kif? Min kon nimmissja dik, man. Issa għabli kont immur hemmhekk u kont esperienza oħra u nitgħallem xi ħaġa oħra, da. Imma il-puntu li waħda kont sejjer minn moħħi. U l-oħra ġibidni Alla, jew il-ħajja, jew il-subconsci, jew qalbi, whatever t-tejdilha. X'imbagħad tintelaq, hemm aħna titlaq fl-intellett u tibda teħel ma' semantics u daw ħafna dak Alla. Kif kienet il-ħajja, ġifieri, kienet relax għall-ostja? Diffiċli. Mhux mill-ewwel imma Bobs.
Mux mill-ewwel. Jien at least kont lest, is-sistema dejjem kienet lesta biex nimbeżaq. Ġifieri fil-bidu mill-ewwel ġifieri snif is-sakrament dik il-ħdura kollha qalbi ħadd inqasam. Emozjonijiet tal-għajn konna naqqas bdejna niġorbu ġifieri il-mediċina u hekk. U mbagħad trid tgħaddi tifhem is-sofferenza tal-personalità dal-ostja Kevin. Minnu men? X'jagħmel Kevin? Memorji, stampi, storbju, attachments, edajat, purposes, taf kif? Neħħi kollox minn nofs. Neħħiħ minn nofs il-da. X'jifdal? Il-ħajja. Il-ħajja. Le, jena nemmen. Għalfix minix għetnejx minnem. Għetnejx minn il-ħin kollu dal-ostja jidħol fil-nofs u jiddetta. Il-ħin kollu jrid kemmi sabiħa sunset, ija pros ġavera sabiħa sunset. Shut the fuck up, man, uqot ma sunset. Naf kif? Il-radio tam ġew, naf kif? Biex taddi minn il-proċess biex tifhem li għandek radio hemm ġew u ma tidentifikax miegħu. Il-purgatorju, di għadaka li l-purgatorju. Dik narsem, ma nafx minn kellek hawnhekk għax rajt naqa' podcast. Naf kif meta jsemmi l-ġenna, l-infern, il-purgatorju, l-dimensjonijiet u kollox ħawi għal-pops. On the same plane. Bejni u bejnek infinite numbers of me and you and everyone else and everything else. Maħniex qegħdin narawhom u maħniex qegħdin nħossuhom. Fuq frekwenza oħra. Imma fuq frekwenzi oħra. Xin tiċċannel jaġo frekwenza oħra, it becomes visible. Experientially. Ġiri kellek xi esperjenzi hekk paranormali. Seħulhom paranormali. Mhix ħan inquma għalna, di paranormali għalix. Le, di vera jew, true story. Hija inkredibbli kif tissir il-biċċa xogħolhom. U qed nitrasmettu fuq il-YouTube u dak affarijiet inkredibbli. Għax anke taf kif ikolli ħafna. Jekk ma nafx, jekk skont x'tikkategorizza u min iddeċieda il-kelma normali u l-paranormali x'inhu ma definitions tagħhom. Għax jien għalija jkolli ħafna momenti fejn ikolli għalla nieqaf nibki għalla naf kif u jisu delirju. Umanu. Le, mhix minn dak l-aspett, ikolli nieqaf letteralment, speċjal pereżempju daw ix-xarejn għalla. Jinfetaħ xi ħaġa u jitlgħu balla emozzjonijiet ta' dwejja u ferħ fl-istess ħin, jisek għandek point of convergence. Naf kif? X'ħin tgħaddi dik, blub, jisek qed tara għalla ġo visual reality, man, kollox jiġi iktar sharp, soft, dawl, il-kuluri jiġu iktar vibranti, moħħi jiġi ċar, naf kif? U jien nemmen li fl-aħħar mill-aħħar kulħadd dik qed tifittex ta' ġifieri minna tifittexa ġol pastizz. Nirvana. Minna tifittexa ġol pastizz. Għamilt ħabta jien kont nfittexa ġol labra. Naf kif minna tifittexa fil-Bitcoin, minna tifittexa fil-BMW, jew xi ħobża. BMW Night. Imma fl-aħħar mill-aħħar dik qed tfittex liberation man. Ġiri immur u ngħid il-lostja ħanqattaw illum il-BMW u mbagħad jaddiri ngħidu li għalli darb'oħra. Qattaw x'tagħmlu slices. Għax dik is-sofferenza ment tlestiħu jaqaflek l-għala dik tidej. Ifhem. Mbagħad pereżempju fisser il-mobile qasna tikas. Imma fl-istess ħin hija ċitanti wkoll għax iżommok li taf kif ġifieri somehow il-mekkaniżmu tas-sofferenza by design għandu xi tip ta' purpose. Naf kif? Għax inti fuq il-level qed ngħixu sissa. Naf kif? Ismani biex qed wasalt sa dal-punt li nqattaw ili għaddej snin fuq dal-BMW. Ġab li ġunġ li jena qalbi. Tiġi f'punt fejn tgħid fuck it ħaqqattaw. Jew nqattaw jew nibqa' naħdem fuq. Tittażel, tiddeċiedi. U ddeċidej li ma tqattawx. Imma dal-aħħar sirt nagħmel hekk kara ngħid mela jien m'għandi xejn fajti. M'għandi xejn. L-isbaħ man.
l-isba. Allora ngħid mela U fil-verità m'għandek xejn. ħaġa daqshekk. Fil-verità m'għandek xejn. M'għandna xejn, mhux da, illum Għasib qegħdin bajt m'għandi tiegħi jien naħseb wara. illum qegħdin għadha il-ġo kaxxaw. Ġifieri. Dik oħra, naf kif il-ħin kollu nissiltu magħha. Il-ħin, problema. Naf kif xħinu, man. Xina s-silt nati kasu l-ħin. Lif meta jkolli xi podcast ma' Mirko. Ejwa, ma on a practical level hemm spazju għalih biex taf kif imma again, mbagħad psychologically l-identification u għax il-ħin fil-verità jekk inti di xejn ta' barra minn hawn, jekk qiegħed fil-queue, jiena u inti qegħdin fil-queue. Jiena qed ngħid l-alla x'opportunità biex noqgħod nagħmel nifsi noqgħod nibridi għaf kif u noqgħod inħoss. Mbagħad xejn jgħidulna mmorru, għaf kif? U inti trid tlest il-BMW trid tmur tagħmel ħobs, tagħmel podcast, tagħmel. Kollox maġġel. Għalik minuta saret sija. Satej. U jiena għalija. Lostja Lakstuwa. traffic. Lostja traffic, man, lostja traffic. Għaf kif? Nibda nejtara naqrarom farruġa Ejwa. xamilt li men sejr tal-podcast. And it becomes like a game. Għaf kif? Mux it becomes like a game. Jiena għalija this is a video game. Għalmet l-għlew, simulation, levels, taf kif, nuggets, l-affari, l-odda u l-perks li kwistajt f-level 1 ma tistax toħodhom f-level 2. Xo kontant jorik xi ħaġa li toqgħod tikkwestjona r-realtà. Għaf kif, ġifieri, it's a game, it's a game. Unsejnija. Jiena l-simbolu tiegħi jien niflowja xiej ġesu, għaf kif? Mux just minn ġol bibja, again, għaf kif jien għandi l-scrolls kollandi, u every now and then nerġamu n-refreshja. It's metaphysics, ġesu, ma kien master of synthesis. Sawa, issa, mux ħanqot nidħol għax it-tifel talla, għax għalija dawk komplikazzjonijiet jaħasra, neħlu ma daw il-komplikazzjonijiet mod personali and we miss the point. Il-messaġġ minn flok neħdu l-messaġġ, neħlu mal-messaġġier u l-qoxra ta' ktieb. Eżempju, taf x'nitħaq per eżempju. Ġesu bil-Malti x'inhu? X'jiġi il-kelma ġesu bil-Malti? Ġexwa. Ġaħan. Ġaħan. Jaraw, ġaħan nis jitqu men, imma fil-verità huma. Imma jekk tħares li it-terokars l-antiki. Naf kif? Il-ful kien il-bniedem li kien il-king jiġib il-wisdom minn għandu. Għax il-ful, il-baħnan, ġaħan, mux maqbut ġol rrit nibni dik u rrit nibni l-oħra da, mitlu imtajjar malla u allora da jt jifem u jara l-affari li jara true wisdom, mux true intellect. Il-re, l-intellett, minn l-intellett għet jaħdem, il-ful, il-baħnan, il-joker, għet jihdu f'sormu bid-dinja biħin nifsu, bil-re, bl-intellett, kollox. He's taking the living piss out of life. Laf kif? U fl-axħar mill-axħar. Mandu xinkwit. Taf dej relaxu. Taf kif? U imma jek tara terror system, ġifiri, u ġasu kif kien, miex hekk? U ġasu x'kien jgħid, miex the kingdom of heaven is for children and those alike. X'in id-differenza bejnek u tifel ta' 4-5 snin. Dak għadu għet jgħix with a sense of wonder għalih. Kull ġurnata hija kompletament ġdida sakemm ma naħxulux moħħu aħna u ngħidulu le. Titmur l-iskola ta' 4 snin, taf kif kollox mathematics, kollox strutturat, kollox kaxxi. Sa snin, jgħat li sin di kienet l-esperjenza di. Jien kultant il-dak ngħidu nisħet l-alla l-rajt xi ħaġa vera Mirko. Nisħet l-alla x'kum. Għanna mill-lek ċara, ma tistax tisħat l-għalla. Uwejja, fil-sens. Mot tal-kelma. Ma, nishtiq laħt ma rajċeki. Kux huwa jett bnidem normali pal-oħrajn u kux jgħamil xaħat il-podcast pal-metawali nejta. Normali. Għaxi marriġ. Kont neqpaddej normali u pal-oħrajn fil-festi futbol. Sabiħa Le, ovvjament. Ma joġobni xifem. Ma da kullħad kosti. Taf kif, ma jien naħseb l-iktar kelma perikoluza fid-dinja hija l-kelma normali.
Aħseb fuqha. Għandek inqas jien naf problemi, fimt? Jiena ma noqgħodx. Taħseb? Għandek l-ikbar problema li ma tifhem fucking xejn x'nu jiġri għalla niġu Għalek fik. appunto, men, kollox għaddej play sailing. Tista' tieqa fid-dinja ħadd ma Denial. And I mean, jien kont ngħidek. għadu fiċċu ċuċat iż-żar. Kont ngħidek ma jien għafix ma ġejx bħal dak l-ostja li meta konna l-iskola. Madonna kien jgħidulu biex jagħmelek. U jagħmelek. Jien qatt ma kien ġofija dik, jien jekk tgħid li jagħmelek. Nħares lejha? Le, ma għax jagħmel nagħmelek jien. Naf kif? U meta ħanerġa' mmur lura għal-dope, għall-addiction. Naf kif? U mbagħad f'xi ħin irrealizzajt qed jien xi żopp qed nagħmel hawn dat ngħidu ġifieri 9 snin, 10 snin mhix taf kif? Allura ħloqt jien biex niffitja ġo l-kaxxa, bil-fors kelli nieħu d-dob, man. Naf kif? Jien għalija s-salvazzjoni ta' ħajti kienet, għax jew konna tallaq jien konna nallaq il-ħadd. Imma parti mill-healing kelli mmur lura u nara dil-istruttura minn fejn ġiet. Breaking point. Breaking point, parti mill-healing, biex nerġa' norbot ma li konna qed ngħidu x'insaqsejtni għal xiex. Mbagħad jien kelli bil-fors wara li klinjajt u kelli dil-esperjenza. Għal-Madonna, mela jien meta kont żgħir, kelli raġun. Mela mhux jien għalla l-miġnun. Barra. Id-dinja miġnuna, men. Ħanerġa' mmur fuq Ġesu. Jien rbaħt id-dinja. X'dinja rebaħda? Il-ġebel u s-siġar? No. Il-moħħu. Għalek, meta jgħidu tista' ċaqlaq il-muntanjin ma tittuża l-internet. Imma trid tkun qiegħed preżenti, men. Konna nitkellmu fuq il-dokumentarju tas-sound li ċaqlaq l-affarijiet. U żgur li ċaqlaq l-affarijiet bis-sound. Imma mhux is-sound biss, il-preżenza. Is-sound x'qed jagħmel qed titjunja ġo frekwenza. Issa jekk inti pereżempju taf li l-frekwenza ta' dil-kamera hija 70 Hz. Taf kif? U tija frekwenza ta' 60, 90 u tbellala. Taf kif? Erfajta. Again, taf kif? Da wisdom li ta' eluf ta' snin ilu, mux qed ngħid ġifieri 2000 sena, 3000 sena, ġifieri 20, 40, 60,000 sena ilu, daw kienu xi ħaġa normali. U ntilfet ma' żmien. U issa terġa' tiġi, u f'xi ħin terġa' tintelef, u nibqgħu sejrin, daw ċikli l-ħin kollu għaddejjin, kif? Again, aħna rridu għax issa ħa niskopru kif le ma ħadd iskopri xejn, ma xejn ġdid taħt is-saman. Kif nifhimha jien dejjem, naf kif? U mhux kif nifhimha jien għax jekk tfittex f'ħafna scriptures, emela. Xtaqt tinsaqsik fuq l-ewwel. X'għedt L-orbs. All right. Kif kontek taraħħom l-orb? Dawl. Ħanrobota ma' xi ħaġa oħra. Jien meta kont żgħir, kull darba li kien ikolli d-deni, kont ibbagħti ħafna bit-tunsilli. Ejju. U kien jitla' li ħafna deni. Kull ġifier ma kien hemmx darba li fallit ċara kristalla ta' sallum il-ġurnata. Kon noħroġ minn ġo ġismi dak iż-żmien ma konx naf x'kienet jiġri, illum nifhem. U nara li l-nifsi rieqed minn barra. Sewa. Meta kont żgħir kont narhom spiss. Jew ġo l-kamra, speċjalment meta kont immur għand in-nanna fil-ġnien. Aħna trabbejna sna ġadini men, mill-wid. Taf kif? Ġo s-siġar tal-ħarrub. U liema lokalità? Birżabuġa. Ġifieri jien niftakar Birżabuġa. Lej ħalfar bl-ajruplan, 4 fabbriki kollox, wara ommi għalla siġar, naf kif. Nanna tiegħi kienet toqgħod mal-wiet li jagħti lejn għal-ħalaxa. Ġifieri fejn hemm Borġ in-Nadur. L-ewwel bewsa li tajt il-tfajla ġo tempju ta' Borġ in-Nadur tajta men. Sagra kienet.
U kont imur daw il-postijiet, per eżempju, Borġ il-Nadur, mimli ħdura, mimli. U daqsix kienu kun fihom l-orbs ta' Borġ il-Nadur, għax ġiġa għandi storja. Qatt ma rajthom kbar, dejjem u viċin. U viċin, like miegħi. Naf kif? Jew minn isa boċċa Daqs ballun tal-ping ball? Isu minn bubun sa ballun ta' tennis. Ivarjaw. Astja. Naf kif? Ma per eżempju l-lum, jekk nelimena, jekk emġew niddismissja il-kamra u xet nara, dik tiblerja u nara daw l-swirls tal-enerġija. Il-field. Jew parti mill-field, nara l-field kollha naħseb jisparixxi ġismi. Jisom it-tadpoles ġol ilma, dawk kollu għaddejjin. Bojot u prismatic fl-istess ħin. Ma ġoxoxin. Il-fabrik. Astja. Jirna xilek tittepjaw taraħ. Imma rrid noħroġ minn ġol interpretazzjoni ta' xinu jiġri. Ġifieri dak ir-radio, il-voljum jinżel l-istorbju u tiġi. Taħseb li bniedem huwa konness ma' kollox? 100%. Mhix poġġu ċara. Mhix il-bniedem, għax aħna we're too human-centric. Mhux hekk. Everything that exists is connected to everything that exists. Dak li ngħidulu Alla. M'hemm xejn ħlif Alla fil-verera. As a fundamental base, mbagħad hemm l-kuluri u daqna u tatus u dak zobbu kbir u Alla zobbu żgħir. U dan ħafna. Eħx pereżempju jiena waħda mill-mistoqsijiet li għandi jiena. Does reality occur as we see it? No. We have an interpretation of reality. We see an interpretation. If you see real reality, naħseb ġisimna jedub. Mannix dik il-capacity biex to contain that vibration. The real reality is the vibration of love. Sawa? Li nejdu l Alla, ħana, naf kif? Issa. Biex inti kontest, naf kif? Emozjonalment, meta tkun qiegħed jew ħirex mill-imħabba, jew ħatereq ġol imħabba. Naf kif? Kif tħossok? Ansjusa, Alla, vibration, emozjonijiet għal Alla, naf kif? Da qed ngħidu imħabba umana. Issa immaġina, dik hija fraction of the reality of love. Ġismek ma jżommix man, id-dub. Għadna ma nix dik il-kapacità. Ġisimna maħluq biex jżomma, imma mux maħnix xedin fuq dik il-frekwenza. Ġifieri tgħid mal-ħin tintelef. Tiddaljutja. Bil-fors inti għandek transmission, isek għandek kif ħanamela. Jekk ma tmurx. Nistana, immaġina għandek data stream ta' 6,000 megabits Alla per millisecond. Daf kif? U trid tiffaniljaħħa ġo instrument li jista' jipproċessa biss 28 megabits per second. Jekk neħħilu l-filter, l-istrument ħataħarqu. Le? Mek ma jitlaqx, nerġa' x'jaħseb. Jekk ma jitlaqx il-feeling. Jekk ma titlaqx il-feeling. Il-feeling ta' xiex? Jekk ma jiddiljax ma jitlaqx. Bil-fors li tiddaljuta. Bil-fors. At this stage, issa slowly, the more we stay in the question, u nikwestjonja x'in ir-realtà u x'qed nara u x'qed inħossu minn fejn ġej u x'inhu connected mhux connected, awtomatikament is-sistema tgħid ejja men ħan upgrade jew naqrostja, ħan nagħmlu naqas spazju. X'in tibda tagħti inqas każ u importanza l-istorbju, naf kif awtomatikament is-sistema again twassatna oħra, allura jista' jidħol daqsxejn iktar. Allura dilution, ma dix l-istess dilution, qed tiġi inqas diluted, naf kif?
what we call enlightenment, għalla fl-axar mill-axar, ikun il-moment fejn ċertu nies bħal Ġesu, Buddha, whatever, għenam ħafna ma' selfless. Sufis, eżatt. What means imma selfless? Mux titlef l-individualità tijak, għax ħafna nies hekk jinterpretawa, jew issir tapita, għalla kulħadd jgħaddi minn fuqek. No, inti anzi tiġi ħafna iktar individwali, l-espressjoni tiegħek tiġi uninterrupted, imma mhux personal, impersonal. Interessanti. Bħala preżenza, mhux bħala Kevin, jien xorta għadni Kevin u by no way and means qed ngħid li jena ngħix ħajja impersonali jew selfless, imma ikolli dawk il-momenti and it feels fucking good, bro. You know? It feels good not on a feelingless level, on an intuitive, there's a knowing. It's not even something that you have to believe into, għax xien teħħit jak, boom, that's real, much more than this. And again, xaħġa tqabbiżni l-barra, il-personalità. Il-personalità jisa tissolvi u jkun hemm moment fejn u terġa' tidħol, u nerġa' taf kif? Ġifieri, it's a constant dance. Taf kif istaw minn ħabat u klikja ġo fija u baqa ġo fija. Assja. Li fil-verità diġa qegħdin ġo fija, imma qegħdin ġo l-illużjoni li maħniex ġo fija. Taf kif? Isek qed tgħid ħuta ġo l-ilma u qed tistaqsi fejn ġo l-baħar u qed tistaqsi fejn sejra tixrob. Mhix hekk għaddejjin. Interessanti. Għalhekk imbagħad minn dak l-ispazju UFOs u l-aliens ġejjin minn ximkien u extraterrestrials, like jien nibda nistaqsi ngħid. But this is like dualistic għal-Alla. Laqqas nifhmu li id-dinja l-eżistenza taħdem fuq trajun. Naf kif? Aħna waħlin mal-left u mal-right. Ninsew li hemm it-third point li qed jiddetermina x'inhu il-left u x'inhu il-right. Maqbudin ġodi il-ping pong. Le? Pushing and pulling. Nħobbok u nobodok. Abjad u iswed. Allura, tant ħriġna l-barra minn ġofina n-nifisna. Li ninsew li hemm it-tielet punt, l-oriġinali, li qed jgħid x'inhu abjad u iswed. Fil-verità ntelef ħafna minnu meta kien hemm persekuzzjoni tal-isħaħar u affarijiet oħra. Intelef ħafna minn dal-affarijiet. Li llum dawn l-affarijiet reġgħu ġejjin lura. Reġgħu ġejjin lura, fehom, ma Ġejjin lura. diffiċli. They're re-emerging. Reġgħu ġejjin fil-wiċċ. Naf kif? Diffiċli ħafna affarijiet biex tipprovhom. Hemm affarijiet li tista' tipprovhom. Tipprovhom ġifieri. Tipprovhom lil ċertu nies ma xejdulok u le daw kollha kazzati, fimta. U għaxi għandi nipprovhom il-ċertu nies. Eżempju, tnejlek jiena jkun hemm in-nies jgħidulok u le daw l-affarijiet mhumiex. Jiena lik irrelevanti. Milux tħabat ġo quote, fucking talġen. Naf kif? Bees, they don't waste time explaining to flies why honey is better than shit. It makes perfect fucking sense. Jena fiex Esla fejla s-jarajta di ukoll. Ma fiex ħanoqgħod naħli l-ħin nipprova nikkonvinċik li jisma' hemm Alla. Jew jien daw li jqogħdu jgħidu, pereżempju, fi-2018 jiena tfajla tlaqna xtrajna camper van minn Portugal u għamilna sentej COVID għamilta niġri l-emulaw. Jiena lejja COVID għasbis eżistiet. Ġifieri, u jien u kont parti tħalt jena għat mal-Hillsong għax kelli bżon erġajt tammet Newborn Christian għax kelli bżon ġo sistema nid-downloadja kien hemm a disturbance li kienet rrid tiġi resolved. Taf kif? Wara li kontant muġi Monte Saħaġa u l-affarijiet kollha. Qed ngħidlek pops jiena mhux studjajthom fuq il-kodba l-affarijiet, jiena mmur u nereq ġo fija. Ek, għax il-bqija, again, ħanqot inkellmek minn fuq il-ktieb. Għaf kif, u rrid noqgħod niftakar, għax dak għalek, u dik il-kol kienet ek. Minnaw, għaf kif. U rġajt tammit, mort hemmhekk. Kien kolli problemi kbar mal-pastors u
Ħabba l-fidi u hekk ma jaqblux miegħekom. Għax immaġina taqbad tazza, tinżela għalla San Pawl il-bahar. Naf kif? U tmur. Paġevil, jgħidulhom dan il-bahar. U dalu naka bahar li jeżisti. Mi ġen id-dumon jaħdu. Tajba di men. Tajba l-ostja di. Laqqas tgħidlu da biċċa mill-Mediterran li jimbagħad hemm baħar ikbar mill-Mediterran? Le, dan hu l-baħar. Xi żoppet tgħid, Pops? Naf kif? Nadrek u nifmek, naf kif għax trid imma għandek bżonn tant titfala billi, tant titfa' enerġija ġo fiha u belief. Imma neħi dik man ukoll. Jiena kont ngħidilhom il-ħisom. Iwa ma itlaqa minn eidek il-bibja. Neħħija minn ġo moħħok illi l-affarijiet huma hekk. U wara x'jifdal. Għati ċans lilek innifsek. Le, għax guilt man. Għax jibża, għax xorta hemm il-biża li ma jintoġobx malla. Fil-verità. Ara tistax tintoġob malla men. Asqat, tkun vera preżuntus. Arroganza dven-venu. Jisu malla li għalla irrit noġbu. L-idea tal-ġenna, xawa, mill-lider, il-kristjani tal-bidu kun jesperimentaw bil-mushrooms. U min jaf xiktaru. Allura ħarġu b'dik l-idea wara u hekk xi ħaġa oħra. Għax qabel il-Lut ma kienux jgħidu li hemm ġenna. Mhix hekk? Bħal speċi hemm ktieb insejx iżżob jismu. Sira sajbin san Vatikan xi. Yes. Qatt ma qarajtu ma naf bih. U bħal speċi daw ħadu l-idea tal-ġenna mill-ostja mushroom saqqalla. Ejwa, għax tħalli ġo sfera, il-vibration tas sistema tiegħek qabdet tiftaħ. L-ego jiġi daqsxejn dissolved, allura tippermettilek li tara from a bigger spectrum. Jien naf bil-mushrooms, jien esperimentajtu u għadni. Jekk tagħmel 5-MeO DMT, per eżempju, tibbajpassja għalla kollox, man, ġifieri, bum, tinstabat mal-art, Kevin ma jeżistix, imma hemm l-awareness li jien jgħataw, mela jien minix Kevin. Għax ġattidħa. Sibt ladda. ċab tila jew, 5-MeO. Bħaflektar. Imma insomma tajba kienet daqti bil-ofsor mubija. U biex dak biss għasel u t-suffarel kbir. Dak li għalija, il-suffarelli ġibuni, man. THC ma taqbix miegħi. Sitt kartoniet noħodhom ġifieri u nibqa' niġi iktar xarp. Imma THC isni għandi 60 mara pregnant ġorasi. Edejat, kuluri, l-ossi ħana mel-bjom, man. Idejat ta' vera, kunu ma bdejniex il-podcast. Ejwa, għawal min tajjeb, jien biex nejt li tajba joħasin, nejt xtamel li. L-ostja kienet tal-podcast. Ma insomma. Min suffarel twila del-podcast, ġivini. ħafna suffarelli. Min kaxxa infernali. Dak fil-verità bdejta għalla dokumentarju jien, issa d-deċidejna li nkompluħ. Sawa. U waqaftu kellina materjal u hekk u kont nafna għanis li esperjenza u dal-affarijiet u għed x'għamel bihom men. U għed ħanibda. And it's of great service, man, għax kemm il-podcast għandna u programmi u magazines u fucking għax il-lira tiela u l-lira nizla u l-euro kontra d-dollar u Malta Today xed jiġri għalla tajjarna għattus. Ara li uħor għaddej wrong way. Isuħat ma jawfom dawn l-affarijiet, taf kif? Xizzoppet namlu men, taf kif li bod xħela. Ġifiri, għara fejn u moħl il-bniedem ta' uħat ma jisaqsi dan-doman li nisaqsi jena. Kuħat jgħod l-ura. Iwa, laqqas bizaw, għax il-mistoqsija għaf kemm ibsaħħina men. Il-mistoqsija għaf kemm ibsaħħina. Għax was li t-saqsejt, xaħġa hemm ġew, għamet.
U once li staqsejta, once li tfajta fl-spazju, emme, da mistax tipo, anka jek titfaxħalem, xaħġa hija aware, li qed titfaxħalem. U qed titradi li l-ek nifsek. Allura nipreferu leġbin. Nipreferi ignorance is bliss. L-ikbar delusion tal-bniedem. Ignorance is bliss. Serraħ rasek. U din ngħidha li l-nifsi kull jum. Kemm jista' jkun il-ħin kollu. Li dak li qed naħrab f'xi ħin jew ieħor ħanħabbat wiċċi miegħu. Eżatt. Issa jew illum volontarjament u b'mod umli ninżel għal-kurbtejja. Naf kif? Ninfuq il-bażjema tal-galopp. Naf kif? Jew l-aħħar nifs li nieħu ġoġismi. Imma f'xi ħin jew ieħor dak li hu u jrid jidher ħanaraħ. Iż-żejt dejjem jitla' fuq il-ilma. Għandna dawn il-proverbi. Jekk nżommu mal-proverbi l-antiki u tixbidhom u tdaħħalhom ġo ittihom daqsxejn meaning fil-kuntest tal-lum il-ġurnata, tgħid ħanpoġġi bil-qiegħda mennu għal nara x'inhu fucking importanti men. Interessanti. U tajjeb li jiena għalhekk inkoraġġejtek biex niġi nitkellem għax fejn taf kif hemm podcast oħrajn u ħbib tiegħi u ħaġa oħra. Ejja nagħmlu wieħed fuq is-sound healing jew fuq is-psychedelics u x-xamanizm u le għax mhix ħaġa popolarista. Naf kif? Mhux ħattella l-views. Għada lura u l-ħaġa. Plus li ċertu nies ħajurtaw ruhom. Ħafna. U li huwa tajjeb li torta ruħek hija grazzja minn Alla li torta ruħek fil-Gospel of Thomas. Taf kif? Ġesu qal, those who seek will find. When they find, will be disturbed. When they will be disturbed, they will be liberated. Għaxek inti, when you ask what is normal, taf kif? Then, unbat ħassib xieġifir il-kelma normali, xie tfisser xaħġa normali. It's going to fucking disturb you, because it's an illusion. Taf kif? ħat induna li inti għattejx ġo illużjoni. Xint induna li għattejx ġo illużjoni, ġo ħolma, taf kif? Ġo projection, minti xattara realtà kif verament hi. Unbat għandek iċ-ċans li timbezaq minn dik l-istruttura u ora, ġifieri jien m'għandix għalfiex noqgħod inkisser li l-nifsi biex neċċivja dik u l-oħra, nista' nasal hemmhekk by grace, just dancing. Għandek kollox, u għandek bżonn xejn. U m'għandek bżonn xejn. Tajba, interessanti. Tal-ostja, le? Tal-ostja. Imma, again, rridu nsofru, għanna dak l-archetype tal-martyrdom, rrid nsofri, bad frosta jien fil-ħodu, għaf kif, u biex nkun naf li jenet nejx u neżisti, rrid nagħti daqtejn tlieta fil-sija b'dik il-frosta ġodari, ostja, neżisti, ok, għadni jew. Min qed jgħidhom dawn l-affarijiet? Jien. Xin niddeċidi jien naqbad il-frosta. Nitfaħħa mal-art, naqsek ma rridx nsawat li l-nifsi iktar bos. Għasek kittini 10 miljoni, xinu 10 miljoni ħdejn dak. Naqbad dak l-10 miljoni, jitfaħħom ġodik u wara xiexri minnhom. M'għandhom valur ta' fucking xejn. Għax ovvjament inti wara hekk m'għandek bżonnhom il-flus. Kważi laqqasaw hekk m'għandek bżonnhom il-flus fil-verità. Insomma. Le, qed niċċallenġja l-Alla u taf kif, imma jien naf nies men iduru d-dinja bla flus. Bla flus, Bla flus. Jieklu ikel tajjeb. Bla flus. They are completely in service of others. Jagħmlu x-xogħol ħadd ieħor wara. Interessanti. Ħajja tal-ostja. Iktar minn 50 euros ma jkollux fuq da. Ħajja tal-ostja. Il-ħin kollu ċanelijat. Xi miss issa? Dik step 1. Nagħmel step 1. Step 2. Għal moħħi. Step 2. Alla jiena kont sejjer hemm. Jif moħħi sejjer hemm, għalfiex ħammurlaw. Issa, l-hemm waħda ħanobdi. Ħanobdi di. Alla, ta' step 2. Pup ma step 2 jiġi 2.5. Alla, taf kif u tibda. Għamba tibda tara l-video game, alla taf kif. Milli irrid nasalem, again, naħsbu b'mod linear.
Sinjal wieħed, taf kif, mentri d-dinja, l-ħajja ja fucking sfera, men, ja għalla il-wum tal-mara, men, taf kif, memxej fucking kaxxa fid-dinja, fil-ħajja, fl-esistenza, għax barajt, xi solar system kaxxa. Għax darba rajt xi frott ta' forma ta' kaxxa. Jamlu la kaxxa. Forsi issa jibdew jagħmluhom. Qabli anka nies jibdew jitwildu kaxxa. Kaxxa. Ħadda sandbox. Nirringrazzjak Kevin tal-qajt l-istedina tiegħi minn ġejt hawnhekk. Thank you tal-istedina. Diskursata tal-ostja qabel ma jaħxulna il-recording daw taħalli. Bil-bobbi. Jien naħseb nista' ngħid xi ħaġa qabel għax naħseb daw il-podcast fl-aħħar mill-aħħar jien nemmen li kollox emużu għalih, m'hemm xejn li huwa into existence by coincidence jew by sheer fucking just biex jgħat hemmhekk, taf kif sal-inqas dubbjena sal-inqas moskito. Ħila li jaħxu li moħħi ma newwi. Imma naħseb it's a nice thing li għan-nies li jkunu qegħdin jisimgħu l-istedina li tikkwestjon jada xejn taf kif. U nemmen li ħafna nies illum il-ġurnata, speċjalment wara l-COVID, taf kif, kellhom l-opportunità u jħossu li isma' ma jien vera, din tellieqa li jeġu fiha vera li ħan nerbaħ xi ħaġa fl-aħħar mill-aħħar u għandi bżonn nerbaħ xi ħaġa. Jew diġà rebbieħ u minn għalija jtellif. Għanna nagħlaq dik. Interessanti ħafna. Biex jisek tittar minn l-aspetti. You have to get this. I believe in disruptance. I love technology because it disrupts the living shit out of us. Għax jek ma tiddisturbjax, aħna nies li nissettiljaw, man, naf kif? I mean, we settle into a puddle of shit and we start calling it a garden. Thank you, Kevin. Thanks.